Insellmilkom Mirjam Kassar minn Reading Tools Malta qed inwasslilkom ftit sentenzi bil-Malti. U nibda billi nintroduċi il-poster tal-alfabet Malti dawn huma kollha riżorsi illi ħloqt jiena u pubblikajt jien. Il-poster tal-alfabet Malti u għandi l-ktieb ibbażat fuq l-alfabet propju. Illum misna kliem li jibda bl-ittra B mill-paġna tal-ittra B tal-ktieb ġejja ix-xemx għalik, ktieb illi għandu sticker għal kull ittra 12 kelma għal kull ittra u anki hemm l-ismijiet fl-isfennet tal-paġna. Iva, fin-naħa tax-xelluk qegħdin taraw ukoll il-poster il-folja tal-stickers bil-Malti. Imma ejjew induru lejn is-sentenzi tal-lum, għandna l-istampa tal-banana u l-istampa tal-bank. Dawna jibdew bil-B kif ukoll il-kelma baqra tibda bil-B u x'vera. Mela jiena mill-ktieb ġejja x-xemx għalik għażilt dawn is-7 kelmiet u x'vera is-7 kelmiet li hawnhekk u daħħalthom f'sentenzi. Il-kliem huma bewsa, but, beraq, bank, bejt, bib u bitħa. U l-ewwel sentenza fil-fatt il-kliem għamilthom b'tipa skura, ġifieri bold, tipa skura. L-ewwel sentenza użajt il-kliem bewsa u but. It-tifla tad-bewsa lil kelb tal-but qabel daħlet torqod. It-tieni sentenza użajt il-kelma beraq, ħadd mit-tfal ma kien jibża mill-beraq u r-rat. Fit-tielet sentenza daħħalt il-kelma bank. L-arajjes daħlu fuq l-internet biex ifittxu bank tal-kċina li jogħġobhom. U fl-aħħar sentenza daħħalt il-kliem bib, bejt u bitħa. L-avviż kien jgħid li l-mezzanin kellu bib għalih bejt imma kien mingħajr bitħa. Mela dawk kienu is-sentenzi bil-Malti illi kelli għalikom illum bi kliem li jibda bl-ittra B. Grazzi.